Grazzi, grazzi Gesù. Halleluja. Nilqawkom eżis telespettaturi u daw kollha li intom issegwu dan il-messaġġ, dan il-pulptu, dan il-ministeru ġimgħa wara ġimgħa. Illum huwa messaġġ li l-mulej poġġi li f'qalbi biex nwassal lilkom bil-grazzja tiegħu għaliex kollha kemm aħna għaddejna minn xi esperjenza li ħanitkellem fuqha minn dan il-messaġġ. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek, jipprepara qalbek biex tirċievi l-kelma tal-mulej. Halleluja. Ħalli l-Ispiritu Santu jimministralek jiftaħ widnejk beraħ. Halleluja. U għajn nitolbu fl-imkien. Missa Qadis, bħalma taf tagħmel dejjem, nitolbok umiljament biex inti titkellem minn fommi. Hemm ħafna x'nistgħu ngħidu fuq dan is-suġġett. Il-ħin li għandi huwa limitat mulej. Poġġili l-kliem fuq fommi li dawk kollha li huma preżenti, dawk kollha li ħajsimgħu għandhom bżonn jisimgħu. Għal-fejqan ta' qalbhom mulej, għal-fejqan li inti tittamel f'kull qalb, f'kull ħajja preżenti u dawk li tisegwu. Irċivi glorja u tifħir. U grazzi li din il-kelma tiegħek tbiddilna u titrasformana f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 11. Fil-ħajja tgħaddi minn ħafna esperjenzi. Infatti hija l-esperjenzi tal-ħajja li jagħmluk u li jitrasformawk u li jiffurmawk. Ma nafx l-ebda persuna f'ħajti li ntqajt magħha li ma kellix xi mod jew ieħor esperjenza da dak li nitkellem fuqha jien illum. Inkluż minni nnifsi, inkluż miegħi u l-kull min naf. Infatti mhux biss minni u miegħi u magħkom, imma anke Alla kellu jgħaddi minn din l-esperjenza, anke hu stess. Illum saqt inkellimkom ftit għax għandi biżżejjed karti biex nagħmel konferenza ta' ġimgħa. U forsi xi darba nagħmel konferenza ġast fuq hekk infatti, għax taffettwa ħafna areas f'ħajtna. Illum xaqt nitkellem fuq it-tradiment. Betrayal. Betrayal. It-tradiment huwa l-oppost tal-lealtà. Għaw xaħat minnkom ma tifhimx xi tfisser tradiment. Oli dik. Kollha taf xi tfisser tkun tradut? Jiena ħanitkellem illum għal kull wieħed minna li ġejna traduti. Biex inkunu fair, xi kultant aħna wkoll tradejna. Sewwa, però mill-istudji tiegħi sissa li tallimt hija hemm żewġ tipi ta' tradituri. L-iktar li ħanafas fuq partikolari wieħed minnhom, ma bħalma tafu Alla stess kien tradut. U t-tradiment beda fil-ġenna. Fil-ġenna beda t-tradiment. Luċifru ismaw stess. L-iktar wieħed fdat, l-iktar wieħed viċin ta' tron tal-Alla, l-iktar wieħed li kien jaf is-segreti, affarijiet li huma personali, meta ngħidu personali ovvjament jiena u inti għandna affarijiet segreti u personali. Ma affarijiet li Alla forsi ma rrevelahomx għal anġli oħrajn, imma kien jafhom Luċifru u forsi dawk ta' madwarhom tal-istess ċirku viċin. Infatti xi ħaġa interessanti fil-waqa ta' Luċifru u anke fil-waqa tal-anġli oħrajn għax kien hemm waqgħat oħra, forsi ħafna minn nies ma jirrealizzawx, anke jiena ma kontx nirrealizza li kien hemm waqgħat oħra, mhux biss Luċifru. Imma waħda mill-affarijiet li għamlu l-anġli li waqgħu tradixxu lil Alla huwa propja
mhux ħanidħol fija, imma suġġett interessanti. Kixfu informazzjoni li kien jafa bis-salla, kont tafa din int? In-Nefelim, il-Fallen Angels, dawk li jgħidulhom il-Watchers, kixfu taw il-bniedem informazzjoni li hija forbidden knowledge, kien jafa bis-salla. Infatti, biex inti tiġi tradut, bil-fors tiġi tradut minn xi ħadd dejjem close tiegħek. Qatt ma tista' tiġi tradut minn xi ħadd li ma jafekx jew ma tafux. Jew just tafu għax jgħod fil-blokka li toqgħod int, jew għax jaħdem miegħek fix-xogħol. Biex tkun verament għaddejt minn tradiment, dejjem tkun esperjenzajt it-tradiment l-opposta lejali minn xi ħadd li huwa viċin tiegħek. U t-tradiment ikkisser ħafna ħajjiet, żwiġijiet, knejjes, businesses, ħbiberiji, it-tradiment. Jekk il-lealtà tfisser li jiena miegħek inħobbok, nemmen fik, nissapportjak, nibqa' dejjem miegħek, hija prattikament huwa kliem ta' patt. Dak li ġi mistenni bejn mara u raġel, fi żwieġ speċjalment. Però anke fil-ġisem ta' Kristu u anke fid-dinja, hemm ħafna relazzjonijiet li huma close, mhux bil-forsi jkunu żwieġijiet, issa jkunu ħbiberija ta' ħbieb li jenna ħbieb minn mindu waqadna zokritna, u dejjem konna ħbieb. Jista' jkun ukoll bejn ġenitur u tfal. Jista' jkun bil-kontra tfal u ġenitur. Ovvjament, hemm tradiment ukoll bejn aħwa fl-istess familja. Tradiment ikkisser soċjetà, ikkisser id-diżinn ta' Alla. Alla jaħdem is-salta tiegħu fuq il-lejaltà. Ġesu taf x'issejjaħ fil-Bibja il-ħu li ma jitilqek u jabbandonak qatt. Taf għaliex? Mhux għax inti dejjem għandek raġun, għax huwa lejali. Jiġri x'jiġri jiena dejjem miegħek. Jekk tidneb kontra tiegħi xorta ma nitilqekx u nabbandonakx, xorta ħankun hemm għalik. L-oppost huwa r-realtà. Fl-ewwel Korintin kapitlu 11 minn vers 23 skrittura li naqrawha ta' spiss. Pawlu qed jgħid, jien irċevejt minn il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien it-tradut. Kienet jirreferi għal-lejl meta Ġesu it-tradixxa lil sidu Ġesu, Ġuda. Aħna lil Ġesu ovvjament ġi tradut minn għand Ġuda. Però jekk inti tħares għal-mument kollha tradewh, mhux Ġuda biss. Għaliex Ġuda l-iktar li nisimgħu fuqu bħala traditur. Għanna fit-Testament il-Qadim jissemma Luċifru li ħada kontra Alla, tradixxa lil Alla wara li kien fdat. Kien fdat bis-sigriti tas-sema, tal-ġenna. Għandek Adam u Eva jittradixxu lil Alla fil-ġnien. Għandek jekk tibda mill-ġenerazzjonijiet għandek Abraham tradixxa. Għandek Isaac tradixxa. Jacob tradixxa. Nistalla wkoll kbar li ġew traduti. U għad minnhom li nħobb ħan nitkellem, jekk ikolli ċans nispera li nitkellem aktar fuq illum. Giuseppi kien tradut. Giuseppi fit-Testament tal-Qadim huwa dak li jgħidulu l-eżempju profetiku ta' kif kien ħajkun Ġesu.
Inti tista' biss tkun tradut minn dak li int lil min ħabbejt. Meta tkun ħabbejt xi ħadd u jitradixxik, il-ferita tkun kbira. Ħafna mid-drabi naħseb mod ġenerali meta nisimgħu tradiment, nisimgħu meta raġel jaqliba lil martu jew martu taqliba lil raġel. Però hemm tradiment ieħor li mhux bil-forsa x'qalibha raġel ma' martu jew martu ma' raġel. Hemm tradiment ieħor. Hemm bosta tipi ta' infatti il-Bibja minn Ġenesis l-Apokalissi mimlija bister ta' tradiment mamma mia, mimlija. Illum hekk qed naħseb. Nies li ma jafukx ma jistawx lilek jitraduk għax ma jafukx. Allura, meta naraw l-istorja ta' Giuseppe, per eżempju, l-istorja ta' Giuseppe, ħanaqbad naqra tagħha l-istorja tiegħu. Tafu Ġesu ġie tradut, Pawlu l-Apostlu ġie tradut. Anka Petru mhux biss tradixxa lil Ġesu, imma anka fit-tip ta' Galatin anka tradixxa lill-Apostli u lill-Knisja Petru temporanjament, tiftakru? Meta żvija mid-dottrina u beda jgħallem xi ħaġa. Imma hemm żewġ tipi differenti. Per esempio, għalkemm Pietru tradixxa l-Ġesu u Ġesu qallu int ħadd tradini. U anka qal Ġesu profetizza li kien anka jiġi tradut minn Ġuda, però kienet id-differenza. U waħda mid-differenzi hija li Ġuda tradixxa lil Kristu għaliex kellu interess personali. Pietru tradixxa l-Kristu għax beża. Għax beża. Fajnejn Alla huma differenti. Wieħed għax kien kawerd u beża li ħajqtluh, l-ieħor kellu motivi ulterjuri, flus, u sallu mill-ġurnata bosta Kristjanijiet tradixxu l-Kristu minħabba l-flus. Imma mhux ħammissu dak għax inkella jitradixxu iktar nies lil Ġesu. Jitradixxu lil Kristu bil-ħin. Bl-idoli li jażlu fuq timxi wara l-mulejn. Meta jiena nittradixxi lil ħija jew il-loħti fi Kristu, qed nittradixxi lil Kristu. Infatti, il-kelma offense fi ktieb ta' Mattew 17 fejn Ġesu jitkellem wow għal dawk li jġibu l-offense jew iskandli, dik il-kelma skandlu tkoll tista' tfisser tradiment. Wow għal dawk li jitradixxu l-oħrajn. Jitradixxu. Ħanaraw ukoll fl-aħħar kif Alla jiddilja ma' min huwa traditur. Mhix kelma sabiħa ta' traditur, vera kelma kera. Però hija komuni. Kemm għamikom ġejtu traduti xi darba? U li jdek jekk ġejtu tradut. Kollha kemm inkom. Biex taraw kemm komuni it-tradiment. Il-familja tiegħek jew dawk li forsi ta' viċin tiegħek traduk ma setgħux iwaqfu l-iskop tal-Alla fuq ħajtek, ma setgħux jibblukkawk u għamel kuraġġ. Mhix l-aħħar ta' ħajtek għax xi ħadd titradik. Anzi, hija opportunità biex inti tola iktar. Hija opportunità biex inti tikber u timmatura. Alla juża dawn l-affarijiet mhux biex ikissrek imma biex jimmaturak u jsaħħek. Dawn huma wħud mill-istejjer fil-ħajja li inti lilek ħajsaħħuk. Meta inti tkun investejt f'xi ħajja ta' xi ħadd, inti mhux biss investejt mhux għas flus, jew ħin, jew sigriti, imma investejt lilek innifsek. Alla ma tiġi tradut qisha bħal xi ħadd qisu ċarratlek biċċa minn qalbek. U għalhekk fiha ħafna uġigħ it-tradiment. Meta inti tkun imsejjaħ minn Alla u kull wieħed jgħid warajja jien imsejjaħ minn Alla. Unfortunately, I'm sorry li ħajkolli nagħmlilkom din it-taħbira il-kol kemm intom ħatiġu traduti. Sakemm il-mulej sejilkom fil-ġenna ħatibqa' tiġi tradut. Li ħajsir id-differenza hija inti ħatkun kif jgħidu bil-Ingliż wiser.
you're gonna grow wiser. Għaliex aħna ħadd minna ma jitwilet wise, irridu nitalmu bil-ħajja. Allura inti l-esperjenzi li tgħaddi minnhom fil-ħajja tiegħek taf x'jagħmluk? ħajamluk wiser, iktar għaref, iktar għaqli, u ħatkun kapaċi iktar tiddexxerni il-cover tal-persuna li inti qed tiddilja magħha. ħatkun kapaċi tiddexxerni iktar. Li ma tittoqgħod attenti hija li biex jekk inti tiġi tradut, tħallix it-tradiment iħassarlek qalbek. Tħallix it-tradiment jgħalqek ġok fik innifsek u jispiċċa li jġiblek f'qalbek ix-xewqa ta' vendetta li tispiċċa tivvalena lilek innifsek. U tispiċċa tpaxxi lil għadu. Għax hekk irid l-għadu, right? Li inti tispiċċa tagħlaq lilek innifsek, sewwa tispiċċa naf, tispiċċa tagħmel ħafna mistoqsijiet. Tibda bħalma qal David. David għadda minn żmien ta' tradiment li meta anka kien hawn xi nies li morru biex jgħinuh. Għalhom se natit, napprezza li ġejt biex tgħin imma minti miegħi jew kontra tiegħi. Sewwa, mhux kull min jiġi bħalma nafu fil-ħajja, mhux kull min jitħaqlek huwa għalik. Mhux kull min joħodlok bidejk jixtieqlek il-ġid. Mhux kull min jagħmellek like fuq il-Facebook huwa l-ħabib tiegħek. Il-ħabib tiegħek tkun taf meta jasal it-test tal-lejaltà jew it-tradiment. U jekk xi ħadd ħabib mal-għadu tiegħek, it-tnejn huma mal-għadu tiegħek, wieħed apertament li ieħor fil-privat. Jekk xi ħadd jitħabbeb ma' min jobodok, it-tnejn joboduk. Wieħed bla maskla u l-ieħor bil-maskla. U x-xitan jużhom għax in-natura tax-xitan huwa t-tradiment. Imma inti tkun wiser, tkun aqli, biex inti ma tħallix daw l-affarijiet ikkissruk imma jagħmluk iktar aqli u iktar b'saħħtek. U ma tfittix il-vendetta. Għax jekk tfittex il-vendetta, tispiċċa torbot idej il-mulej u Alla ma jagħmel xejn. Xogħli u xogħolok hija li inti tikber fl-erf, tikber fid-disċerniment u titlob għal dak jew għal dik li tkun għaliex min jgħix ħajja jittradixxi lil min u ma' min sarlu l-ġid, Alla iwissi bis-serjetà li m'hemmx futur sabiħ għalik. Jekk tara n-nies fl-istorja ta' Ġuda, ta' Absalom, ta' Ahithofel, ta' Luċifru, tara kollha kien spiċċaw. Meta inti titradixxi relazzjoni intima, issa hemm min tradixxa fil-Bibja u nidem. Ma jekk inti titradixxi relazzjoni intima, hemm indima u hemm maħfra, u grazzi mulej għax il-maħfra mal-mulej hemm dejjem. Imma jekk inti ma tindimx, inti qed lesti ħabel biex titallaq bih. Alla qatt ma ħajbierek traditur. Jew traditriċi. Issa, mhux kull min jitradik irid jitradik. X'jiġifieri? Għax aħna xi kultant nisbaljaw meta aħna npoġġu ċertu aspettativi fuq ċertu nies u mbagħad inti tiġi ddiżappuntat minn dak li dak mhux bil-forsa xed jitraduk, dak għax huma umani u inti poġġejt standards ola żejjed li biss jista' jilħaqhom f'ħajtek Ġesu. Ħadd iktar. Amen. Però żomm di f'moħħok li hemm nies li Alla ħajbatlek f'ħajtek u huma postmen jew postwoman biex permezz tagħhom Alla jgħalmek lezzjoni. Okay? Jiġu hemm nies li Alla ħajbatlek
li ħajkunu miegħek sal-mewt huma lejali. Hemm nies ukoll li Alla jibatlek għal staġun. Għandek bżonn titgħallem lezzjoni minnhom daw. That's it. U meta joħorġu minn ħajtek għal xi raġuni oħra, berikom inti tallemt il-lezzjoni l-iskop tal-Alla twettaq. U inti saħħaħt u sirt persuna aħjar. Not bitter, but better. Amen? Halleluja. Xi wħud ħajjiġu attirati lejk għax joġobhom dak li hemm f'ħajtek. Allura inti tista' tiġi pjattaforma u stepp għal ħajjithom. Xi wħud ħajġu f'ħajtek, ġieli stajt smaj sejjer hemm kull smajtu. Pereżempju inti għandek ħbieb fil-ħajja tiegħek u daw għandhom bżonn il-ħbieb. Il-moment li għamlu l-ħbieb ma' l-ħbieb tiegħek lilek iwarbuk għax il-ħbieb issa sabuha. Jiena naf, pereżempju, xi ħadd storja li mara li kienet waħedha ma kellix ħafna ħbieb, għamlet ħbieb ma' ħabiba tagħha li għamlet il-ħbieb fil-ċirku ta' ħbieb kien hemm raġel li ġabha, nifhimha, marraj. Il-moment li intaqgħod ma' din raġel warbet il-mara il-ħabiba li għamlet il-ħbieb. Forsi xi wħud jgħidu daw affarijiet normali, imma huwa forma ta' tradiment ukoll. X'inti tradixxej dik ir-relazzjoni. Issa, mhux ħadħol fid-dettall, forsi għax hemm ħafna kunċetti diversi, differenti. Sewwa, jista' jkun ukoll xi ħaġa f'ħajtek għax għandu bżonn xi ħaġa minn għandek. Ġuda krid il-Ġesu. Ġuda kellu viżjoni differenti minn ta' Ġesu. Ġuda rrid li Ġesu inaddaf lill-Lut, l-Iżrael, mir-Rumani. Ġesu rrid inaddaf ir-Rumani u l-Iżrael bid-dem qaddis tihom. Mela ma kellhomx istess viżjoni. Halleluja. U meta inti tkun ftaħt qalbek, fdajt nies li fdajthom viċin tiegħek, meta jilħqu lan ta' ħajjithom jiddropjaw bħal biċċa tal-art. Dan. U ovvjament inti ħajkollok intentazzjoni li tiġi tħossok tradut, imweġġa, abbandonat, riġettat. Ma dik hija lezzjoni. Dik hija lezzjoni. Lezzjoni biex timmatura u tikber minna u ssir iktar bħal sidek Ġesu Kristu. Amen? ħanidkom ftit punti għaliex ċertu nies jitradixxu. Number 1. ċertu nies jitradixxu il-nies oħrajn li ovvjament l-għadu jista' jużhom għaliex huma egoisti. Jista' jkun ukoll hemm nies li għandhom ħajdu hekk kollha kemm aħna ħadd minna perfett u kollha tikbru, imma hawn min huwa għandu problema ta' narċisizmu, xejdu, narcissist. Narċisizmu. Allura lilek ħajweġġawk għax kif huma magħmulin, maġnin. Issa aħna suppost minnu Kristjan, suppost li tiġi maġun bi Kristu kontinwament. Għaw min li l-ek ħaj tradixxik għax u jowi insekur fih innifsu. U ma insekuri. Sawa, allura qabli jitradixxuk, jitraduk, u ma jħossuhomx għal xi raġuni li jistgħu jibqgħu miegħek. Jista' jkun għax jibżgħu. Pereżempju fil-ħajja tiegħi, ġieli kien hemm nies li kienu viċin tiegħi, hekk f'daqqa waħda ħakkatajn sparixxu. Għaliex jista' jkun li jħossu li ma jifilħux għal dak ma jifilħux jesperjenzaw ma jifilħux jabbu jġorru dak li tinġorrin. Ok? Infatti, nistajdilkom kelli ħbieb ħanajt għall-Amerika, ġifieri ħalli ma daqs biex għal-Malta biss, Malta teżisti wkoll.
Ma per esempio fl-Amerika jena kelli nies jgħidu li pastor, ma jkellu xej pastor, dak ma kienx jgħidu li pastor. Jgħidu li bro, għalija dan too much. Tifhem? U da sekk, u r-relazzjoni tiqaf, that's it. Tifhem? ħajkun hemm min għaliex m'għandhom stima tagħhom infushom sewwa. Allura ħdejk inti tintimidhom. Jħossuhom inti tintimidhom bil-karattru tiegħek jew kif inti, jew għax inti viżjonarju, għax inti ambizzjuż jew ambizzjuż, inti tintimidhom. Allura daw lilek ħajdropjawk, inti too much, you're too much. Okay? Tħossokx ħażin, mhux għax inti qed forsi ħaġa ħażina. Safem, ċertu nies jiġu f'ħajtek għal staġun u ċertu nies jiġu f'ħajtek għal raġun. Ftit huma f'ħajtek, illum ħares kemm għandek nies madwarek f'ħajtek. Sa 10 snin oħra kollha ħajġu recycled. U hemm minnhom jgħidlek I love you brother, I love you sister, jiena miegħek u jien warajk u tant ikunu warajk li sparixxew. Baqa' warajk hemm. Issa jiena u inti ir-relazzjoniet li Alla fdalek make sure li inti ma tkunx il-Ġuda, ma tkunx l-Aħitofel, ma tkunx l-Absalom, it-traditur li ġejt fdat. Fdat mhux biss b'xi responsabilità ta' fdat bil-qalb ta' dak li jkun. U jekk inti għamilta di before the rapture takes place, this would be a good thing to look into. Okay? Meta inti tajt aċċess fil-qalb tiegħek, innotaw daw in-nies kollha li semmejtli. Ma konċax inti, meta inti tajt aċċess fil-qalb tiegħek il-persuna u mbagħad wara traditek, ma jfissirx għax inti kont weak, dan ifisser ukoll għax inti kont onest, kont sinċir. U ma setawx jikħandiljawk. Meta persuna tidradixxik lilek ma telfulek xejn mid-destin tiegħek, lilhom qed jikħandikapjaw id-destin tagħhom. Għax Alla, jekk tistudja l-Bibja fuq dan is-suġġett, Alla mhux isejjaħlu dnub it-tradiment, jobodu tradiment. Jobodu tradiment. Naħseb, he knows it first hand. Tradiment. Meta inti titradixxi, ħafna mid-drabi meta bnidem jitradixxi bnidem ieħor ma jkunx biżbal. Ovvjament aħna nagħmlu żbali ma ħafna drabi jkun premeditat. Per eżempju, Ġuda kien premeditat. Absalom tradixxa lil missieru lil David. Kien premeditat, mhux tal-li bissek, tal-li dawwar ruxmata, dawwar anka Absalom, dawwar il-Aħitofel li kien il-best friend ta' missieru David dawru kontra missieru. Taf kif spiċċa Absalom? Imdendel ma' għawda minn xaru. U kif tgħidha bil-Malti? Put to shame publicly. Miet b'dak li kien sabiħ bih qatlu. Għax Absalom kien magħruf li titkellem iktar ta' fuq Absalom fil-ġimgħat li ġejja Alla jrid. Absalom kien magħruf bħala raġel sabiħ. Kellu xaru, folta, sabiħa. Dak li kien magħruf sabiħ għalih, spiċċa ħalqu. Ma mhux għax kellu xaru sabiħa, għax uża dak li Alla taħ bħala don, użah biex jitradixxi lil missieru li fajna Alla missieru kien il-midluk tal-Alla. Tradixxi. Absalom, taf kif iġġustifika lilu nnifsu? Missieri ma ħax passi fuq xi ħaġa ħażina li fajnejja saret fis-saltna ta' missieri u missier ma m'għamel xejn fuqha. Nista' ngħidlek bħala missier jista' jkun għaliex? Għax inti jekk għandek wuliedu tħobbhom kollha
hija ħaqqu hekk. U inti bħala missier qed tagħtih ċans forsi biex jindem. Qed tagħtih ċans forsi jiġi f'sensih waħdu. Għax ma tixtieq inti l-liben l-ebda wieħed minnhom ma titlef. Daħal affarijiet f'idejh u tallaq. Għaliex meta inti titradixxi u speċjalment naf li u di għandha taġib il-biża' tal-Alla fuq il-ġisem kollu ta' Kristu. Meta titradixxi inti lil missierek spiritwali, inti qed tistieden saħħta. U tibqa' segwik għal omrok sakemm tummilja ruħek u tindem. Imma missieri jara x'għamel. Dak mhux inti tara. Inti ma tafx qed jara missierek. Inti qed tara bħala iben. Jiena nirringrazzja l-Alla, vera minn qalbi nirringrazzja lill-Alla għal wliedi Ġożaja u Mikajas. Għax għandna relazzjoni bomba. U apparti nitlob għalihom kuljum, imma nitkellmu apertament. U mhux l-ewwel darba kellna naqra konversazzjoni passjonanti. Ma nirringrazzja l-Alla li daw it-tnejn fejn hu l-ieħor. Għax qed jagħmel servizz. Meta jaqbżu l-linja, jiġifieri mhux li jiena mhux bil-fors ridhom jaqblu f'kollox miegħi bil-fors. Sewwa, ma meta jaqbżu l-linja, ma tilkomx ġimgħa oħra, jiena ġimgħa l-oħra, meta t-tifel tiegħi għalli xi ħaġa u għamel ġurnata jgħidli sorry, ammirajtu għaliex jifhem li inti anka jekk missierek fajnek żbalja, jew mhux bil-forsi il-każ, ma ma żbalja. U inti toħodha kontra missierek. Alla fl-ebda kapitlu tal-Bibja mu ħajaqbel miegħek. Għax Alla mhux ħajmur kontra l-ordni li waqqafu stess. Għalhekk jiena qatt ma ħadta kontra l-pastor tiegħi. Dejjem bilt? No. Provajt innizzaw? No. Provajt nikxfu fuq xi ħaġa? No. Għax dak jibqa' l-pastor. Dak huwa qudiem Alla l-eternità dak anke meta tamorru l-ġenna. Xorta il-ġenna ħanajdlu inti kont il-pastor tiegħi fil-ġenna fid-dinja. Tafu l-iskrittura tgħid fil-ktib tal-Lut kapitlu 13 li aħna rridu ir-rajja rridu ragħtu għandu kont għal dak li Alla f'danna. Tifhmu, jiġifieri dawn huma prinċipji ipprova tmissomx. U jekk żbaljajt ngħidlek join the club with many. Imma like less than many more others. Repent, make things right. Għal-ġid tiegħek. Qed ngħidlek minn qalbi għal-ġid tiegħek. Halleluja. Amen. Meta persuna jitradik, lilek ma saraqlek xejn. Lilu għadu, skużan il-kelma, mhix dawa ma naqra ħarxa, għadu kif fatta id-destin ta' ħajtu. Dan. Ma safejna fina tajjeb sejjer dak. Ma dikara kemm tkollha suċċess. Ma jfissirx li għax għadu ma sar xejn issa, Alla ma ħajjagħmel xejn fuqha. Jista' jkun Alla tistenna bil-paċenzja kollha biex forsi tiġi f'sensik waħdek minflok ikollu jkorreġik u jneżżek minn nurek. Alla ma jridx dak ta' għax Alla missier għandu qalba tajba. Tifhem? Imma mbagħad Alla iħallik b'xarek stess, titallaq b'xarek stess int. Dak li kien isbuħija tiegħek tispiċċa titallaq bih. U tatten. Daw affarijiet li jġibu l-biża' Alla fuq ħajti. Naħseb għandhom il-kol kemm aħna. Amen. Meta xi ħadd jitradixxik, ħuda minn punta ta' vista oħra. Li dawk ma kinux denji tiegħek. Ma kinux denji ta' ħajtek. Issa dawk li tilfu huma
igawdih ħaddieħor. Amen. L-istorja meta xi ħadd jitradik tittalaqa. Għalaqa issa jista' jkun persuna jgħidlek sorry u jekk jgħidlek sorry tajjeb għalih jew għaliha. Inti dejjem aħfer, dejjem birek, sewwa u għatihom iċ-ċans li jindmu bħalma l-mulej jagħti ċans lilek, għatihom iċ-ċans jindmu. Amen? Alleluja. Għaliex hemm min jitradixxi għax ikun dajjef. Jista' jkun għax kien influenzat bħal nies, il-Bibja tgħidlek fit-tieni Samwel. Tgħidlek in-nies li Absalom beda jinfluenza ma kinux jafu, ma kinux aware li qed jinfluenzawhom biex idawwarhom kontra David. Ġieri daw ġew kontra tiegħu, ma kinux jafu l-istorja kollha. Allura ma ħadux il-ġudizzju li ħa Absalom u mbagħad Ahitofel. Amen? Tgħid li ma t-testament il-ġdid mhux hekk. Testament il-ġdid nista' ngħidlek ara. Għandek fej Pietru tadixxa lil Ġesu u tgħidx kemm beka. U Ġesu kellu jidirlu u kellu jirreversja u jikkanċella dak li qal fommu kellu jikkanċella ħla darbiet. Tiftakru? Jekk tħobbni Pietru, jira l-naġġ tiegħi, jekk tħobbni jira il-ħrif tiegħi, jekk tħobbni. U bibbalja lejlek li Pietru kien imnikken. Mulej, ma tafx nħobbok? Imma kellek tgħidha minn fommok biex tikkanċella id-destin li inti konti ġessa tgħid bil-sinek qabel. Ma tettilhom ħla darbiet li ma tafnix. Mhux għalija Pietru, għalija li ma għamiltli xejn. Għalik inti li kieku ma għamilx issa, ma għamilx l-indiema, ma reversajx dak li inti kiti ġamalla. U taf l-iskrittura tgħidlek jekk inti tmur taqra fil-kunċett. Ġesu jgħidilna li l-Pietru għallu Pietru, ix-xitan insejt kif tgħidha bil-Malti, he tried to sift you like wheat. Luqa 22 vers 33. Rid jarblek bħal kif bil-Malti like wheat? Bħal qamħa. Għallu ma tlab talik. Għaliex rid jarblu x-xitan? Għaliex kien jaf li issa x-xitan għandu dritt li l-Pietru iġibu passatur jekk irid għax it-tradixxa lil Ġesu. Jaf the legal grounds issa li x-xitan kellu fideħ jgħidlu inti ma tistax twaqqafni issa, da tradixxik lilek, ma tistax twaqqafni int lili issa. Għalhekk inti ma tistax timxi fid-dnub, ma tistax tgħix fid-dnub, x'inkella x-xitan għandu dritt quddiem għalejlek, inti ma tistax tipproteġġih il da. Da jaħdem kontra li kif tista' tipproteġġih. Inti ġust ma tista' tagħmel. U Ġesu għallu tlab talik. U grazzi Ġesu, Pietru nidem u bekka li tradixxa li l-sidu. Imma x'beża, mhux għax kien kattiv. U għaw min jitradixxa x'jibża. Għaw min mhux ħajkollu flus, jew mħabba flus, jew mħabba l-mama, jew għax ħabba n-nanna, sewwa. Għaw min għax mħabba l-mara, għaw min ħabba r-raġel, għaw min ħabba tfal, għaw mħabba għax jekk jarawni fuq il-television pasta nitla fil-ġob. Dik biża. Xorta għad nuqbu d-dimalla da? Għax il-Bibja ma tantx għandha xi tgħid favorevoli ma dawk li huma cowards. Imma Alla jaf li aħna dajfa u hemm affarijiet li nibżgħu minnhom. Imma għalhekk titlob il-Alla, tini kuraġġ. Mura kemm il-darba l-mulej jgħid lill-poplu tiegħu irċiev il-kuraġġ, għamel il-qalb, kun kuraġġuż jiena miegħek. Tibżax. Għaliex għax jekk inti tibża ħadd spiċċa titradixxi l sejidek. Titradixxi lil min lilek fetaħ qalbu għalik. Daħlek f'daru. F'dak pożizzjoni. Kemm ikera tradiment eżawa. Huwa l-ikel tad-demonju tradiment. Huwa l-ikel tad-demonju. Halleluja. Meta inti tkun ġejt tradut, Alla jużaħħa di, ismaħħa di.
Alla juża tradiment biex fil-ħin li inti tħossok makkis. Number one, qalbek qed tiġi marbula u rfinata bħaddeb fin-nar. U Alla qed jippreparak biex jollik. Innota x'għamel ma' Alla x'għamel ma' Giuseppe. Giuseppe. Ħanorikom daqsxejn punti fuq Giuseppe. Number one. Giuseppe kien dak li kien l-aktar favorit minn il-missin. Kien l-Iżar jew it-tieni l-Iżar hux. Ħutu bdew jgħiru għalih. Aħwa, ħajkun hemm fil-ħajja tiegħek min jitradixxik għax jgħir għalik tab. Min tiċċassaw xi ħanejt. Mhix qed nimmaġina. Min jgħira dan il-pulptu. Jalla l-mulejtik id-doppju. Ħadd tkun taf xi tfisser. Min jgħir għal-River of Love. U jagħmlu xogħol b'kompetizzjoni. Jablu għal-Bibja tgħidlek meta l-Kristjani jipprovaw jagħmlu xogħol b'kompetizzjoni ma' xi. Bluha. Imma dejjem seħħet u dejjem ħad issir. Giuseppe imma ma kienx l-iktar wieħed għaqli bħala tfal. Għaliex? Għax inti jekk kallajtik viżjoni u tak ħolma u għandek ambizzjoni biex tkabbar is-saltna, mhux toqgħod tiftaħ ħalqek ma' kulħadd. Toqgħod attent. Ma kienx kif jgħidu bl-Ingliż, he wasn't the sharpest knife in the drawer. U kellu jgħalmu Alla, qalbu kienet għalmu lej, imma ma kienx wise. Allura Alla jħallik tgħaddi minn arbil biex inti ssir wise minħabba li għandu tron għalik ma biex tasal għalih. Kemm tkun titgħallem erf u tqaqal u l-aqal jitgħaddi ġemallem fil-forn tan-nar. Halleluja. Meta Alla jtikkelma viżjoni taqbadx sama ma kulħadd, kull jiġi min jiġi għax jiġu l-fellowship jew jiġu l-prayer meeting, u attent. Darba smaj dan il-proverbju. Il-bniedem ma jistax ikisser dak li ma jafx. People cannot mess up what they know nothing about. Be careful whom you share your vision and your dream, because instead of wishing you blessings, they wishing you curses. And it can happen in the church too. Għalix il-Knisja magħmula mill-bniedem u mhux kulħadd huwa l-istess level ta' maturità. Mhux kull min jiġi River of Love għandhom qalbhom vera kompletament għal Alla. Jalla dejjem ikun tal-veri, jalla dejjem ikun. Mhux kull min jgħid jien Kristjan vera qalbu safja qudiem Alla. Qalbu integra. U imma hekk għandu jkun qudiem Alla. Halleluja. Ġie mibjuħ Giuseppe bħala skjaf. Tilef kemm min darba smajtha? Meta inti tkun skjaf ma nbaqalekx iktar drittijiet. Id-drittijiet tilifhom kollha. Min jaf meta Giuseppe kien il-ħabs, min jaf x'qalu n-nies ta' madwaru? Dejjem kont naħseb li hemm xi ħaġa fuq jien. Dejjem kelli xi suspett li naħseb qed iħawwad xi ħaġa dak. Kemm hawn nies bravi, hux vera? Kemm hawn min għandu discerniment, hux? Meta jarawk hekk għaddej minn żmien naqta' diffikultà. Hawn instantu ma bravi u mimlim l-ispirtu. Dak għax għamil xi ħaġa ħażina. Taf kemm hemm nies għaddew minn batijiet fil-Bibja għax għamlu ħafna affarijiet tajba? My Jesus, help us. Mulej
talba tiegħek taf x'għandek tagħmilha? Il-mulej jtini qalb tħabbat bħal tiegħek. Għatini qalb vera bħal tiegħek. Halleluja. Dawk li kienu jħobbuh, min jaf beda jaħseb Giuseppe, dawk li kienu jħobbuni u jafdaw fija, issa kif ħajħarsu lejja? Dawk li qalu li nħobbni, kif qatt ma rawni ġew jarawni darba l-ħabs? Żgur issa qed jissuspettaw fija. Bus probabbli meta kien fil-ħabs beda jħossu għamilt xi ħaġa li ħaqni jiena hekk issa. Wara kollox żbaljajt. Ġejt impoġġi mitfuq ġo ħabs taħt l-art, id-dinjeta tiegħu meħuda minnu, trattat bħal kriminal. Il-valur tiegħu mamul fi question mark, l-istima tiegħu distrutta, tilef kollox, ħwejġu, ir-reputazzjoni tiegħu, ġie akkużat fuq li għamel xi ħaġa li ma għamilix. Ma trattat u d-diljat daqs li kieku għamela. Tiftakru meta ġie akkużat li il-mara ta' Potifar? Dik kienet xkupa ta' għalix sewa tantatu hi. Spiċċa waħlet li fija tantaw. Imma inti kemm minnkom tidu il-mulej tidjużak ħafna. Tidu l-mulej jużak ħafna? Jużak bil-qawwa tal-glorja tiegħu. Amen. Mela l-istruħek, għat-tradiment. Meta prova jibqa' fidil u anka jgħin lin-nies li kienu fil-ħabs miegħu, spiċċa meta ħarġu mill-ħabs, nesewh, abbandonawh għal sentej sħaħ, ħadd ma semma ismu. Ma meta Alla restawrah, irċieva lura mhux dak kollu biss li tilef, imma dak kollu li l-edewwa tiegħu kienu jgħiru għalih. Il-mulej multiplikalu u nuru il-fama ta' ismu, il-rikkezzi tiegħu, il-pożizzjoni tiegħu, għaliex l-istess ħutu li traduh spiċċa ikun qul feddej li jeħlisom mill-laks u mill-ġuħ li kien ġej fuq l-Eġittu fuq id-dinja kollha. Halleluja. U dawk li beħħuh u traduh spiċċaw jiġu jadurawh. Tidnejdilkom xi ħaġa. Ftit snin ilu, intom il-biċċa kbira minnkom ma ħadd li jaf dil-persuna. Kien hawn persuna partikolari u kellu sejħa fuq ħajtu, u nemmen li għadem għax wans li Alla jsejħlek is-sejħa tepen. Però tista' tkissirha, tispiċċa tħandikappa inti. Ftakar is-sejħa ma tiġix għax inti tajjeb. Is-sejħa Alla tajjilek minn ġu f'ommok. Imma niftakar dan u l-familja tiegħu riedu jitilqu mill-Knisja minn hawn qabel ħinhom, qabel żmienhom, sewwa għax irid jagħmel Knisja. Kien għadu matur, kien għadu żgħir, fil-mulej, il-mara tiegħu iktar u iktar, kien għadhom żgħar u mhux ħelti żgur li tibda Knisja meta l-mara tiegħek mhux qiegħda jew l-oppost m'intomx equally yoked. Ajma ħej. Sejrin tajjeb għal-battalja għaddim l-għadu? Kif ħajamir rebus minnkom? U għetlu brother jasla. Għetlu għat attent, għetlu għax ħatfarrak familtek, ħatkisser żwieġek, ħatkisser il-wlidek. Imma l-mulej għalli, għetlu tista' tagħtini backup tal-iskrittura dal inti ħatamel, ma setax tini skrittura waħda. Ftit wara rajtu
قلت له اسمع مني وقف ده الشغل اللي بديت. هيك بولدلي في his face. قلت له وقف. قلت له يقف قبل ما يكون توليت. عدت سنة الفاميليا تتكسر، يسسبراو، المرأة تتبندون الكنيسة والكريستو، ما رجع الآخر الطفلة يراها بس ضربة وضربتين في الجمعة، وورا 5 سنين يجي ويدراني. literalmente هنا لك اعمل You were right, Pastor. Too late. Nati glorja lill-Alla ta' imnalla melek għax għal-men wissa għandu ċans ta' bidu ġdid. Ma dak li tilef qatt ma ħjerġa' jġibu lura jekk ma jkunx xi miraklu kbir minn Alla. Letteralment jekk kamilli. Letteralment. Issa qed niftakar fiha l-istorja. Għax ħud Giuseppi letteralment ġi tgħidlek Mart il-ħat jiġi adorani, ta' biex ma mux aħsabkom li għatnejdkom għarra darawni. Ma meta inti tkun għaddejt minn klim ta' twissija tal-midluk talla, mux il-msellef, jew il-mikri, li meta jara l-lupu ġej jaħrab, il-mikri jek jgħamil. Msejjaħ li huwa appuntat minn Alla u minn nies ta' fuq li huma appuntat minn Alla. You have a lot to come against. And you won't make it, I promise you. Ma nuħux pieċir, għara ma tmorx taħsbulli għet nuħu pieċir b'dalla fajt, ma dawn esperienzi li bħal ma ġraw fil-Bibja għadhom jiġu sal-lum, ta' Halleluja. Grazzi Ġesu. Dawk li traduħ u bieħħuħ bħala skjaf, laqas bħala skjaf. Spiċċaw jiġu imilu qoddimu u jarawh molli. Il-dak li xtaquh fil-bir. Kellhom jgħaddu żmien jiġu jadarawh u jarawh fuq it-tron. This can be your story. This can be my story. Alla għandu pjanta fidwa għalik dak kollu li taddi minnu jifdi lilek, jifdi n-nista madwarek, jifdi l-familtek. Halleluja. Amen. U Alla ħajuża l-ħajtek biex jibirek il-bosta oħrajn li huma konnessi ma' ħajtek. Meta inti tiġi tradut, number 1 jekk inti tradejt indem. Għadbaqlek iċ-ċans. Il-fatt li qed tisma' dal-messaġġ għadbaqlek iċ-ċans. Ara ma tmux tiġġustifika xi tip ta' tradiment. Ħantikom ġustifikazzjoni bażwija. Ara jiena tradejtu lir-raġel għax tradini. Istak murejtu għalejlek nifmek. Jiġifieri tradiment qatt ma jiġi ġustifikat bit-tradiment ieħor. Biex maħħi jagħmel podentmenti ta' ħajtek, mhux hu beda jew mhux huma bda ara ma jfittilekx. Qed ngħidlek iktibha ħassek profeżija f'ħajtek. Jekk tradixxejt titindem, anke jekk traduk. U ħalli il-ġustizzja talla taħdem. U l-ewwel ma ħajamel Alla mhux jitfaħħom l-infern, l-ewwel ma ħajamel Alla jitfaħħom arkub tajhom jqimu lil Alla u jkollhom il-biża' Alla fuqhom ħalli jsalvaw. Għax inti qabli tixtieqhom li jaqgħu u jew jaqa' jew jiġrilu xi ħaġa u Alla jixtiequ li jsalva jindem ħalli jkompli jwettaq il-pjan Alla f'ħajtu. Għalhekk inti ma tistax tifhem jekk inti ara ħanejdilkom bl-aktar mod ċar u tont boldly. Ma tistax tifhem il-ġustizzja talla jekk inti ma ġorx il-qalb tal-missier. Ma tistax tifhimha. Ara ma tmux kellimni fuq ġustizzja talla jekk inti għadek ma doqx li vera l-maħabba ta' Kristu. Għalhekk inti titqgħod attent. Għax inkella tispiċċa titradixxi lil sidek. Titradixxi lil dawk li ħabbewk, lil dawk li fdawk.
Halleluja. Jekk inti teħħendilja tradiment sew, il-mulej jollik iktar, ċekjaw l-sound daħwa, jitbiddel l-sound. Il-mulej jollik u jkun miegħek fis-suċċess tiegħek. Halleluja. Dak li l-għadu għamel biex jiġbdek lura, Alla jużah biex jitfak il-qudiem. Ir-riġett u t-tradiment ma jikkanċellax id-destin tiegħek, anzi jattivak għad-destin tiegħek. Amen. Judas li tradixxa l-Kristu spiċċa mallaq. Ananija u Safira li tradixxu l-Ispirtu Santu spiċċaw mejta fuq on the spot. Daw kollha New Testament. Absalom miet mallaq b'xaru li tradixxa lill-missieru. Ahitofel dak li kien ir-right hand ta' David ġi spiċċa shamed u maru tallaq. Ed nara interessanti daw kollha li tradixxu l-iskrittura daw li qed insemmukom kombinazzjoni kollha talqu b'xi mod. There's a curse, guys. Tħallix l-għadu jitfak din is-sitwazzjoni. Aħna b'xi mod jew ieħor kollha tradixxejna xi ħaġa. Imma bħalma tilkom hemm min tradixxa kien weak, dajjef, iblaħ, ma kellu xerf, ma kellu xala aqal. U hemm min għax kien kattiv. Anka Jim Wissi. Amen. Blessed be the name of Jesus. Alla jobot it-tradiment. Ħan ispiċċaw nek u ħan itolbu flimkien. Proverbi 17:13. Min jirritorna il-ħażen għal ġid li jkun irċieva, il-ħażen u l-ħażin ma jitlaqat minn darek. Halleluja. Bħal mamel Ġesu talab għal Pietru, għax Ġesu kien jaf li x-xitan kien ħajkollu dritt fuqu la tradixxieħ, jina u inti rridu nagħmlu bħal Ġesu. Min tradik itlob għalihom. Għaliex Ġesu taf xejtu anka taħt is-salib. Il-dak li salbuh, li tradejh, il-dak li fejjaqhom, fejqilhom il-ulidhom, ta' magħhom. Mola jaħfrilhom għaliex ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Amen? Ma jafux x'inhu ma jagħmlu mulej. Ħa nitolbu flimkien. Glorja lilek mulej. Tħallix il-ħażen tiegħek jilħqek, aħjar tilħqek lid tal-ħnina talla. U tkun għadallimt xi ħaġa kbirt u għandek testimonjanza x'tirrakkonta lil ħaddieħor. Titgħallem int u jitgħallem ħaddieħor minn ħajtek. Amen? Thank you, Jesus. Hemm ħafna iktar nista' ngħidilkom aħwa. Però m'għandix ħin, onestament. M'għandix ħin. Ejn nitolbu. Kulħadd ibaxxi rasu. Tħallix qalbek tibbies għax ġej tradut. Ħanejdilkom aħwa, jiena pastor u bil-grazzja tal-Alla midluk minn Alla u għall-glorja tal-Alla. Però anka jien ikolli it-tentazzjoni li nalaq qalbi. Però bħalma hawn min jitradixxi hawn min ukoll jaf xi tfisser tkun lejali. Tista' tkun persuna l-oppost. Mulej għamilni persuna lejali. Lej il-mulej l-ewwel qabel kollox, ma tistax issalva jekk ma tkunx lejali. Sewwa lejali ġifieri inti fidil u tibqa' mal-mulej dejjem jiġri fa' mal-mulej. It-tieni lejali għal dawk li Alla fdalek. Għandek il-martek ta' żwieġ jew żewġek ta' żwieġ. U jekk inti parti mill-Knisja,
tkun lejali għal dawk li ma ta' fuq. Dawk li f'dawk. Dawk li f'dawk. Il-lejaltà. Ma l-lejaltà tkisser it-tradiment. Amen? Tħabbix rasek. Kolla kemm aħna żbaljajna, kolla għamilna frejjeġ. Imma sfortunatament mhux kulħadd jirnexxielu jindem, sfortunatament. Għalhekk hemm nitolbu biex il-mulej jagħti grazzja li fejn jien żbaljajt. Isma' ħani li qaħwa xi kultant anka tfal jitradixxuk, tfal tiegħek stess. Xi kultant jista' jkun ġenitur jitradixxi lill-uliedu jew lill-ulieda. Biex l-ewwel darba smajna storja mara mhux biex titlaq il-żewġa ma titlaq anke lill-ulieda. Jew vice versa, raġel jitlaq mhux biss il-martu ma jitlaq ukoll il-ulidu. Għaw koppji li jisseparaw, jalla qatt ma tkun fi knisja, imma realment jibqgħu li għadha li ulidu. Men jitkellem għal dawk li jkunu estremi li anke jiġu għal bibhom min iżis ulidu. Ma baqgħux li għali li ulidu. Sekk inti kombinazzjoni qetaw jew tisma' dan messaġġ, hemm ħniena u maħfra lik ukoll. Għax jista' jkun jagħti l-każ ħafna drabi li l-istess weġġa li qed tikkawża l ħadd ieħor hemm ċans kbir li hija l-istess weġġa li inti sofrejt minn dawk ta' qablek. Sfortunatament, it's life. Imma la inti titgħallem u la l-mulej jitkellem, tlob il-Alla biex jgħinek, ifejqek u ħadli inti timxi l-qudiem. U tlob il-Alla biex inti ma tkun għattra ħanilkom xi ħaġa fil-kunċett tal-ħajja ċivili. Meta jiena kont ballarin, ħanilkom loyalty pays off, hemm kors ħieħ fuq da. Ma loyalty li tkun lejali pays off. Meta jiena kont ballarin, kont New York, fuq Broadway, hemm lezzjonijiet tal-ballet, insomma, kont immur nitrenja hemmhekk. U niftakar ġiet waħda Mrs. Huizen, jisimha, Ġermaniża Amerikana, mara anzjana u kellha kumpanija ġewwa l-Paso Ballet l-Amerika, Texas. U offrit li job. U wara il-job, per eżempju, kont nitħallas, per eżempju, ċertu ammont, kont nitħallas suppost ċertu ammont. Ġimgħa wara ġejt offrut job nitħallas id-doppju bil-benefiċi anka tal-health benefits. Sħabi kienu qalu li kanċellaħ dak il-kuntratt. Għattilhom mhux sewwa, għattilhom għax dimin ikun meta ġawati fitxu ballarin. Issa wasal l-istaġun, ħajibda l-istaġun, mhux sewwa jiena ngħidilhom issa mhux ħaniġi apparti li mhix integrità u mhix lejaltà li jiena la inti fdajtni u ħadatini ġob. Issa mhux sewwa li jiena nabbandunak issa. U mort dan ix-xogħol ġewwa l-Paso Texas. Kont inni Kristjan xi sena u nofs. Ma kont ħassejni ħażin li jqisni ħankun diżlejali u tradixxi lil min fdani b'xogħol. U niftakar tlabt il-mulej, mulej mexxini fi knisja tajba. U niftakar intqajt ma' knisja dak iż-żmien kien jisimha Rivers of Life. U l-pastor kien jismu Tom Brown. Min hemm bdejt nitgħallem fuq il-fidi, fuq il-fejqan, fuq il-mirakli, fuq id-doni tal-Ispiritu Santu. Il-kumpanija fejn jiena mort naħdem minn 9 xhur bale kontratt, tl-aħħar 3 xhur ma ħallsunix. Spiċċajt ma ħallsunix. Però kibirt fil-mulej u spiċċajt xi sentej wara jew xi tlieta xi ħaġa kont mort il-Bible College. Il-Knisja ta' Tom Brown kienu wkoll enuni xi ħaġa finanzjalment fix-xahar għall-Bible College. Meta tilhom li ħamur Bible College, il-pastor. U niftakar meta l-mulej seħli għall-Bible College biex immur
U il-mulejk tafu l-istorja kif ipprovdi li botna supernaturali. Niftakar l-Ispirtu tal-la jgħid dil-kelma. Illum inti qiegħataw għax kont integru lejali dak iż-żmien. Għaddew iktar minn sena jew sentej billi nara l-frott tal-lejaltà li jiena għamilt. Jiena stajt ukoll kont nidħol flux ma' ħasil, nuħu l-kumpanija jiena fil-qorti whatever, ma ġew bankrupt daw. Sewwa ġifieri unutli. Imma qed ngħidilkom loyalty tkun lejali u tiddeċidi li jiena ma rridx nitradixxi lil ħija, ma rridx nitradixxi lil oħti, ma rridx nitradixxi il-minu fuqi u il-pastor tiegħi dok li f'dawni. Dak hija għażla. If you remain faithful and loyal, it will pay off. Ma jekk inti tgħix ħajja titradixxi u titradixxi lil min f'dak, ħabbek, fedaħ qalbu għalik. U inti għax hemm xi ħaġa li forsi fajnejk ma qbilx magħha, ma ġbitekx, whatever. Qabżitlek ċinga, x'inhi. U inti tradixxejt. God, I promise you, will never bless that. Never. Never. Aħna nixu, aħna għandna Alla lejali lejk u lejja. U aħna għandna natura tiegħu. Illum bosta Kristjani ma jmorrux knejja safalix għax ġew traduti. Però uża l-esperjenza li inti kellek billi tara kif Alla permetta, mhux bil-forsa għamililek u imma permetta li inti ta' dan iż-żmien biex tiġi marbul, qalbek irfinata, il-karattru tiegħek iffurmat u biex lilek jippreparak għal pożizzjoni ta' promozzjoni li għandu għalik. L-ebda bniedem ma jista' jitelfek mill-pożizzjoni u mis-sejħa li Alla għandu għalik. Fidik dik edha. Dik fidik edha. Anke jekk xi ħadd jiżbalja miegħek, inti għamel is-sewwa. Amen? Inti għamel is-sewwa. Anke meta kemm hawnhekk aħna naħwa fej jiġu minn knejja soħra għalkemm m'għandniex ħafna ftit. U pereżempju jiena ngħidilhom poġġi bil-qiegħda, għamel il-courses, ħalli tikber. Għandna waħda partikolari, kantanta madwar Malta famuża. Meta ġitaw, qedtilha poġġi bil-qiegħda, qedtilha ma rridekx kanta lissa, għax waħda mir-raġunijiet hija ma rridx inħoss li l-passer tiegħek kien ittradejtu. Kif ġejt poġġejtek fuq il-pulptu mal-ewwel? Għaw oħt oħra, għart li pastor jiena kon ġo knisja oħra, telqed bil-paċi, sewwa ma kienux jgħalmu ċertu affarijiet li nagħlmuha illum. U għart li kon niprit kemm hekk jiena, għart li meta ġejt hawnhekk jiena ġejt u bdejt il-courses biex nibda mill-bidu, numilja ruħi. Ma ġejtx isma' jiena ġejt minn knisja oħra nippritka ta' importanti nippritka saw. Be loyal, be faithful. U Alla jippremjak. Meta tasal dak il-premju, meta tasal dik il-promozzjoni, ma jkollok għalfejn tispjega xejn lil ħadd għax kun wasal bl-onur, bil-lejaltà tiegħek, bl-integrità tiegħek. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu. Għaw xi ħadd tenek dal-messaġġ illum, għaw xi ħadd tenek dal-messaġġ. Amen. Ejn nitolbu. Jekk inti tħoss li inti dik il-persuna li tradejt il xi ħadd, jekk għadek ma ddiljajtx magħha, ovvjament iddilja magħha, jista' jkun forsi diġà ddiljajt magħha, allura leave it, it's settled, it's dealt with. Ma jekk inti forsi tradixxejt il xi ħadd u tħoss il-muleti kelmek il-lejla u għandek bżonn tindem. Dan huwa ċans tiegħek. Jekk inti tradixxejt il-missierek sew spirituali u sew fiżiku, qed ngħidilkom bl-akbar serjetà indem. Ma Paws, inti ma tafx għamilli missieri, għamillek x'għamillek. U d-dimalla xorta ħajjibqa' jissejjaħ missierek. Jew ommok, ta' wara kollox ukoll. Jew ommok.
Għax naf, nies jgħidu li għax jina papa waġġani, għax il-mama waġġatni. Tidnejlek għalix, għax probabbli l-papa tiegħek ġim weġġa mill-papa tiegħu. U rrepeta l-weġġat. Issa fej ħad jaqaf dil-weġġa? Tittieqaf billi inti turi l-imħabba ta' Kristu u l-qalb tal-Missija. Torriħ l-imħabba u torriħ li Alla ħadem fik. U inti taf affarijiet li mistrieħ ma kienx jafu minnu. Amen? Halleluja. Xifu waħdak li għalġa zuqoni. Ara ma twarrux titraduni u ma tħallu l-ġbicċa. Ejni tolbu. Anzi, kullħat iqom bil-wifaj. Kullħat iqom bil-wifaj. Majja. Itolba miħaj, poġġit fuq qalbek, waħda fuq qalbek. Number 1. Aħna l-koll kemm aħna tradejna li sidna xi darba. Jekk inti mxejt bil-biża, jekk inti kont kawerd, għax kont weak. Ħalejt il-biża taħkmek. Alla jaħfirlek. Maħfra teżisti dejjem. L-għadek ħaj il-maħfra teżisti. Tradixxejt ħuk, oħtok. Jista' jkun tradixxejt xi ħadd fuq ix-xogħol, boss. Jew tradixxa lilek, xi ħadd tradixxa lilek. Jekk inti dak li tradejt, inti taf x'għandek tagħmel illum il-ġurnata mhux biss taħfar għax inti l-għamilti ħażin. Inti titlob maħfra l-għadu lil-mulej u lil dak li inti weġġajt, mhux il-għadu, sorry. Lil dak li weġġajt titmur tfittxu ssibu jew sibhom tgħidulhom jiddispjaċini tal-li int tradejtek. Lil min tradixxik lilek tittaħfrilhom u titlob il-mulej għalihom biex il-mulej ħenna lihom jiftħulhom għajnejhom. Tixtieqolhom x'deni. Tixtilhom ġeni. Titlob għalihom ħalli l-mulej jiftħulhom għajnejhom. Bħalma l-mulej talab għal-Ġuda, mhux għal-Ġuda, għal-Pietru, skużawni, bħalma l-mulej Ġesu talab għal-Pietru. By the way, anka David talab għal dak li tradixxih fis-Salmi 35 jekk ma jsir żball. Ma kienx wieħed barrani li tradini tgħid il-kelma, imma dak li kien stess jiġi miegħi 8 feet fid-dar tal-mulej, sejf li ma sant meda. Tradini. Ma x'għamel il-mulej jgħidlek? David x'għamel jgħidlek? Jiena som talih u jiena tlab talih. David mhux tab xejn jissejjaħ ir-raġel b'qalb għall-mulej. Avolja żbalja, imma he is a man after God's own heart. Can that be said about you? Can it be said that you are a man or a woman after God's own heart? Let's pray. Idolbu miegħi, Miss Addis. Aħfir li fejn jien it-tradixxejt lilek. Aħfir li fejn it-tradixxejt nies f'ħajti li f'dawni b'qalbhom b'ħajjithom fejn jiena tradixxejthom mulej jew tradixxejt il dan il-ħu jew il-loħt. U iva anke jekk tradixxejt il-pastor tiegħi u l-missier spiritwali. Mulej aħfirli. Aħfirli l-iżbaljajt. U għallimni minn din l-esperjenza biex nimmatura minnha. Biex ikolli vera l-qalb tiegħek mulej b'din is-sitwazzjoni. Ġesu, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Il-persuna li tradixxiet lili naħfilha minn qalbi bħalma David talab għal dak li tradieh, bħalma Ġesu talab għal Pietru li tradieh u talab għalija wkoll. Ġesu, grazzi li inti tlabt għalija. Meta jiena tradejtek ma abbandonajtnix. Meta jiena tradejt lilek, inti ma pattejtilix billi tradejt li int lili lura. Ġesu, fejjaq li qalbi u għatini qalb lejali lejk. Għatini qalb lejali lejk. Għatini qalb lejali bħal tijak. Biex inkun lejali lej dawk
li inti poġġejt li fħajti mela qaddis li f'dawni bħajjithom għal-glorja tiegħek Missija. Fejn jien weġġajt il-xi ħadd bit-tradiment aħfilli mela. Jekk hemm xi ħadd li għandi bżonn nitlob maħfra, forsi jien ma żammejtx is-sigriet li ġie f'dat lili u kxift is-sigriet u weġġajt il dik li jkun aħfilli malej. Ma rridhomx iktar dawn l-affarijiet f'ħajti. Irrid il-qalb tal-Missier f'qalbi. Spiritu Santu hu over inti. Grazzi tal-ismajtni malej. Fissem Ġesu Kristu. Intom kontu tafu li anka l-pastor irid tkun lejali lejnaġ? Għalhekk il-pastor raj imur wara n-naġa mitlufa. Xi kultant wara n-naġa rebelluża. U wara n-naġa li bidlet sufa. Almenu l-pastor irid jagħmel xogħol u l-parti tiegħu, mbagħad in-naġa tagħmel parti tagħha. Imma għalhekk Ġesu jitkellem ukoll li l-raj ma jabbandonax in-naġ. Imma dak li jabbandona n-naġ qatt ma kien raj, kien biss mikri. Ġesu huwa r-raj tajjeb li ma jabbandona qatt il-merħla tiegħu. Però Alla tak merħla wkoll, jista' jkunu wulidek, jista' jkunu l-ħbieb tiegħek, jista' jkunu li inti tħobb u ħabbewk. Jekk żbaljaw aħfrilhom, jekk żbaljajt id-magħhom jaħfru lilek huma. Minn punta di vista tiegħek sakemm sta għalik, għamel dejjem is-sewwa u ma jridu jagħmlu l-parti tagħhom. Amen aħwa. Halleluja. Għandek xi diska? Nkantawha flimkien għal-mole? Amen. Halleluja. Da, għanitkom di l-messaċ aħwa lilkom. Vera? Amen. Grazie mille. Like oil upon your feet, like wine for you to drink. Hallelujah. Like water from my heart, I pour my love on you. If praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. I pour my love like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I pour my love on you. If praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. Hallelujah. Eżis aħwa, YouTube u Facebook. Paċi ma'kom, narawkom għada fil-ħodu. Hallelujah. Il-mulejtikom il-grazzja biex dak li smajtu l-lejla tatwaħ fil-ħajja ta'kom. Ħanejdilkom aħwa, tistennix il-ħatti uħor jagħmel dan miegħek, inti kun li tibda biex tagħmel dan. Amen. God bless you. Narawkom YouTube u Facebook.